Ftit tal-ġimgħat ilu il-Justice Scoreboard tal-Kummissjoni Ewropea appoġġa lil pajjiżna fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea fejn tidħol l-informatika fil-qasam tal-ġustizzja. Minkejja dan il-Ministeru għall-Ġustizzja xorta għadu għaddej bil-ħidma biex ikompli jagħmel lis-sistema ġudizzjarja waħda iktar effettiva u effiċjenti. It-tnejn filgħodu tħabbru żewġ inizjattivi ġodda u li jiffurmaw ħolqa oħra mis-sensiela ta' bidliet li saru fil-ġudikatura mill-2013 l-hawn. L-ewwel waħda hija li minn Mejju beda l-iskenjar tal-atti li jiġu ppreżentati fil-kawża fil-primawla tal-Qorti Ċivili. Filwaqt li bdew dawk li ddaħlu mill-ewwel ta' Mejju li skopu li jkunu skenjati dawk ta' qabel ukoll. Fl-2015 biss kienu ppreżentati mal-20,000 dokument brabta mal-istess qorti. Għaldaqstant il-ħidma hija waħda delikata. Wara wieħed japprezza kemm irid ikun galbat u akkurat fil-mod ta' kif isir dal-proċess biex ma nħarbtux is-sistema. Hemmhekk il-qorti hemm tim speċjalizzat li qed jaħdem 100% fuq dan il-proċessi u r-riżultati huma pożittivi ħafna. It-tieni inizjattiva hija li mill-aħħar ta' Ġunju l-avukati u l-prokuraturi legali jistgħu jippreżentaw online littri uffiċjali. Dan ifisser li r-reġistru tal-qorti jista' jirċievi littra mingħajr il-ħtieġa li tkun ppreżentata fiżikament meta jkun miftuħ. Ittra uffiċjali hija dokument li jiġi ppreżentat il-qorti u permezz tiegħu persuna żżomm sħiħ il-jeddijiet tagħha. Fl-2015 kienu ġew ippreżentati 8486 ittra. U dan ħajwassal biex il-kawżi jaġlu iktar biex id-dewmien jonqos u nibdew darba għal dejjem innaqsu kliem li nisimgħu bħal pereżempju ma sibniex dak id-dokument, ma sibniex dik littra, dan kollu jiġi xi ħaġa tal-passat. B'dawn il-miżuri ġodda, il-Ministru Bonnici qal li l-proċeduri qed ikomplu jkunu simplifikati hekk kif qabel dawn setgħu jsiru b'mod manwali biss. Sostna li iktar riformi f'kull qasam tal-ġustizzja se jkunu introdotti filwaqt li jkun ikkunsidrat ir-rispons. Aħna mhux se mmorru ħanamlu l-iżbal li nibqgħu sejrin rasna mazza l-isfel mingħajr ma nisimgħu l-stakeholders fejn javviċinawna b'ċertu suġġerimenti aħna ħanieħduhom on board biex dan il-proċess iwassal għal sistema tal-ġustizzja aħjar, iktar effiċjenti, iktar spedita waqt li l-stakeholders ikunu kollha on board.